Malti li kien fil-Gżejjer Paċifiċi insab iżolat f'daru kif irriżulta li kellu l-virus Zika. Huwa telalu d-deni meta kien imsiefer u wara li tkellem mat-tabib tiegħu l-istess tabib irrapporta lill-awtoritajiet. Ma hemm ebda lokal allarm u d-deni leħaq niżillu qabel wasal Malta. Biex din il-marda tkun trasmessa minn persuna l-oħra, irid ikun hemm gidma ta' nemusa meta l-persuna ikollha d-deni. Dan ġie konfermat mis-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern f'konferenza tal-aħbarijiet. Fern spjega kif pajjiżna ħal prekawzjonijiet mill-ewwel u kienu ordnati kits apposta għal din il-marda. Irrid ngħid li aħna mal-ewwel kif bdiet nisimgħu li kien hemm Zika f'pajjiżi madwar id-dinja, ordnajna kits biex nkunu nistgħu nagħmlu testijiet eventwali jekk ikollna każijiet ta' Zika f'Malta. Naturalment qatt ma kellna każijiet ta' Zika f'Malta u allura qatt il-laboratorji tagħna ma kellhom il-ħtieġa li jagħmlu testijiet. Fil-fatt fl-aħħar ta' Jannar aħna ordnajna t-testijiet biex nkunu nistgħu nagħmlu il-kits biex nkunu nistgħu nagħmlu dawn it-testijiet fil-laboratorji tagħna. Fil-fatt ordnajnihom qabel ma laqgħa id-dinja tas-saħħa iddikjarat Zika bħala Public Health Emergency of International Concern. Il-kits kienu ordnati fid-29 ta' Jannar, waslu l-ħamis u d-dem tal-pazjent kien eżaminat fejn ġie konfermat li kien infettat mill-pajjiż fejn kien. Fern qal il-passiġġieri li kienu abbord l-istess ajruplan mal-pazjent fi triqtu lejn Malta ma jinsabux f'riskju għaliex ma kellux deni. Minkejja li da il-pazjent ma kellux deni meta wasal Malta, l-awtorità tas-saħħa ħadu prekawzjonijiet kollha over and above anke dak li tgħid l-Dinja tas-Saħħa u l-CDC biex nkunu ċerti li fil-fatt dar-raġel għadu sallu iżolat u qed nimmonitraw il-ġurnata is-sitwazzjoni mill-ġurnata l-oħra. Naturalment fil-ġranet il-ġejjin ħajkun jista' jerġa' jkompli l-ħajja normali tiegħu. Tkellem ukoll dwar il-ħolqien ta' grupp ta' ħidma interministerjali biex jittieħdu miżuri ta' prekawzjoni kontra dan il-virus fejn irrimarka li l-ewwel laqgħa li kienet skedata nhar it-tnejn se ssir il-ġimgħa. Mezz ieħor kif il-virus jista' jinfirex huwa b'kuntatt sesswali, innota li fis-sitwazzjonijiet preżenti ir-rakkomandazzjoni li ma jsir sess mhux protett għal 6 xhur. Tnieda helpline apposta brabta ma' dan il-virus. Kull min jixtieq jitkellem dwar iż-Zika għandu jagħmel dan billi jċemper fuq 21 32 4086.